Ix-xahar ta' Ottubru huwa x-xahar li fih twilet umiet il-poeta nazzjonali Dun Karm Psajla. Il-jum tal-erba' kien iddedikat lil Dun Karm, wieħed mill-akbar poeti Maltin. Dun Karm fil-poeziju l-kitbit tiegħu kiteb fuq pajjiżna, fuq l-istorja, l-kultura u l-lingwa tagħna. Ma kitibx biss għall-Maltin iżda kiteb ukoll fuq is-sentimenti, il-beżat u x-xewqat tal-bniedem. Studenti minn skjel differenti tawġieh lil dan il-poeta f'ċerimonja li tellat qudiem il-monument ta' Dun Karm Psajla il-Florjana. Inqraw siltiet minn poeziji magħrufa ta' Dun Karm Psajla fosthom Għasel Malti, Trid Taf, Bikitom u Malta Ġawra tal-Mediterran. Bidmuħ sieket jiżerżaq maħaddejk. Jiena rajtek fi gwerer irridija, tiġġieled fuq iswar bil-żim f'ġembejk. U tixref fuq il-baħar Albanija u tirbaħ l-għadu li kien risaq lejk. Id-dinja kollha li fil-ħila tiegħek ra tilqawwa ta' qalb li għandek fik li bsitek bġieħ li jibqa' dejjem miegħek. Ma kienx jonqos li l-attività tagħlaq bil-kant tal-Innu Malti.